servizzi għal ħadd ħliefek. Din hija il-podcast ħadd ħliefek. Illum wasalna l-puntata oħra illi minn ġimgħa għal ġimgħa qegħdin nitalmu ħafna aktar dwar is-servizzi li qiegħda toffri Vita u naturalment id-differenza li qed tagħmel fil-komunità Maltija magħna. Fl-ewwel parti tal-din il-poddata llum ħankunu qegħdin nintaqgħu ma' Sur Carlos Tivala li huwa il-kap eżekuttiv ta' Vita kif ukoll ma' Marilena Imbrolli li ħankunu qegħdin niddiskutu ftit dwar il-Vita Braille Learning Hub. Ħanaraw naqra x'jiġri, kif jgħallmu il-Braille, x'inhu il-proġett ta' tagħlim li qiegħed issir. Insomma, hemm ħafna mistoqsijiet oħra biex ma nibdux nitkellem propju minn issa għaliex minn hawn ftit oħra nintaqgħu magħhom. U mbagħad tat-tieni parti tal-programm tagħna għandna żewġ mistiedna interessanti immens. Għandna u ibn. Ħanintaqgħu ma' Karen u ma' Kwivin il ħanitkellmu ftit dwar il-ħajja ta' Kwivin fil-ħajja ta' kuljum kif jinnavika minkejja il-fatt illi hu ma jarax. Mela, minn hawn ftit ieħor ħanintaqgħu wkoll ma' dawn il-persuni jibqgħu magħna. Vita, servizzi għal ħadd ħliefek. Walek ħanaddu għall-ewwel parti tal-programm tagħna li kif diġà kont qed ngħidilkom ħankun qed nitkellmu aktar dwar il-Braille Learning Hub. U sabiex nitkellmu dwar dan miegħi għandi żewġ ċuċuħ familjari issa. Għad diġà ntqajna magħkom f'puntati li għaddew diġà il-kap eżekuttiv ta' Vita Carlos Tivala nsellimlek kif inti. Grazzi, tajjeb int. Tajba, grazzi. U għandna wkoll il-Marilena Imbroll, illi diġà ntqajna magħha wkoll f'puntata oħra li kienet hawnhekk mat-tifla gustuża tagħha Melania. Yes. Kollox sew? Yes, thank you. Illum kif diġà kont qiegħda ngħid ħanitkellmu ftit dwar dan il-Braille Learning Hub. Dan huwa proġett pjuttost frisk, hux vera? Iva, kienet kollaborazzjoni li ħlaqna mal-Ministeru tal-Edukazzjoni. Ir-raġuni hi illi hemm tfal visual impaired fl-iskejjen li m'għandhomx lajnuna biex jitalmu l-Braille li jisħu ilhom. U mal-Ministru tal-Edukazzjoni deċidejna li l-Vita la taħdem fis-settur tal-Braille tista' tieħu over dan id-dipartiment ġdid li ħlaqna fejn impjegajna 4 persuni qed nagħlmuhom il-Braille taħt il-supervizjoni ta' Marilena biex eventwalment meta nkunu lesti nkunu nistgħu ngħinu tfal bil-bżonn. Ekku. Qed nippreparaw kollox biex imbagħad nillanċjawha kif suppost. Qed illanċjawha kif suppost. Kif nibtet? Ilha li nibtet din l-idea ilkom taħdmu fuqha? Le, di bdiet ilna nitkellmu fuq dan l-affarijiet. Imma uffiċjalment bdiet fil-bidu ta' sena. Naturalment kull ħaġa li tagħmel Vita hawnhekk hija biex ikun hemm aktar inklużjoni u aktar komunikazzjoni. Però kif beħsibkom tmexxuh dan il-proġett? Ġifieri ħatibdew tagħlmu lill-għalliema jgħidilna ftit aktar. Mela, wara konsultazzjoni u kena diskussjonijiet ma' Marilena u ma' tim tagħna. Iżgurax naturalment Marilena kif kienet qed tgħidilna fil-programm liħor u xekk bdejt titgħallem il-Braille oltre ġifieri snin ilu. Minn dak għandi tifla għandha 9 issa. 9 snin ekku. Sirt naf li she's blind when she was 3 months. 5 months, officially 5 months. Minn hemmhekk ili nagħmel riċerka u nistudja. Forsi għal-benefiċċju ta' dawk li ma kienux segwew il-puntata tiegħek, però ħanamlu referenza wkoll illi tistgħu titħlu anke fuq YouTube fejn hemm l-episodju kollha u taraw anke l-istorja ta' Marilena u Melania ħalli tisimgħu ħafna aktar. Però għal-benefiċċju minn ma segwix il-programm fejn kien hemm inti, kif kienet l-esperjenza tiegħek, ġuri kif skoprejt il-mod ta' tagħlim tal-Braille? Mela jiena konti li 15 years LSC, free esperjenza educational experience kelli. Pero għatma kelli kas ta' visually impaired. U iktar blind. Ovvijament fil-bidu kienet xokk ta' kif ħanallem tifla. Imma I decided I have to act, not just feel pity. U għanna l-internet. It's a great tool. U minna mek talim ta' xaw Malta. Differenza kbira minn 9 snin ilu, 8 snin ilu għal-issa u koll. U issa b'din l-inizjattiva ħatkun iktar aċċessibbli il-servizz. Ġifieri inti qbad metodi ta' kif għallimt inti lil Melania u qiegħda tgħin sabiex ikun jista' jingħata dan it-tip ta' tagħlim mill-esperjenza tiegħek. Yes. Għal kif ħatiġi applikata illum il-ġurnata. Iva, da suġġett mhuwiex isek sejr l-iskola titgħallem il-matematika iżu għandek proċedura waħda tfollow jalila. Qed titkellmu fuq tfal żgħar.
Qed nitkellmu fuq tfal li għandhom sitwazzjoni delikata. Ekku. Allura rridu naraw kif se nwasslu l-messaġġ illi it-tfal għandhom bżonn jitalmu l-Braille għall-ħajja ta' kuljum. Illum il-ġurnata sifer isib il-Braille fil-lift, fl-airport, fis-supermarket, fl-affarijiet li nixtru, isibu kull imkien. Allura rridu rridu nippreparaw Għad-dinja ta' barra? għad-dinja ta' barra u rridu ngħinu t-tfal tagħna biex ikunu jgħixu indipendentement u jutilizzaw teknoloġija. Il-familjari ħajkunu involuti qed nimmaġina. Ħamurru lura sekonda fuq il-kxet Iva nagħmlu. xina nibda naġġel. Għandek raġun. Għandek raġun. Mela ħlaqna dipartiment fis-solar ta' fuq għax il-fita Ekku. għal grazzja tal-Alla. Kull darba li nċalqu l-uffiċini naħsbu li ħadnu uffiċċju ikbar milli għandna bżonn u wara ftit xhur niskopru li huwa żgħir wisq. Għal-proġetti li dejjem jivvintaw hawnhekk. Ħadna solar ieħor fuqna u ħloqna d-dipartiment fejn eventwalment ħanibdew nagħmlu l-Braille. Bellezza, jiena rajtu u forsi nistgħu nuru wkoll xi filmati waqt illi qegħdin nagħmlu din l-intervista wkoll. Ħanna referenza żgħira Karlu mhux għax irid nwaqfek. Minħabba l-Open Days li torganizzaw ukoll, ġifieri dak li jkun jista' jiġi. Is-sabiħ ta' din l-entità tal-gvern hija li bibin tagħna mhuma miftuħin u kulħadd jista' jiġi jara x'qed nagħmlu. Appuntament tistgħu tiġu anytime. ċemplu reception il-numri tal-fita u nikkrew noħolqu appuntamenta ta' posta. Ġifieri il-nies li qed jgħinuna li huma parteċipi ta' dan il-proġett huma Marilena, it-tim tagħna u anke nies oħrajn. Ġibiex ħaġa ta' persuna waħda għan filgħodu u vvinta. Qed niġbru l-konsultazzjoni minn għand kulħadd joħroġ l-idea tiegħu għal ġid ta' tfal tagħna. Wara kollox it-tfal ħaj benefikaw minn dak li qed nagħmlu. 100%. Ġifieri jekk Marilena tgħidilna ejn investu nixtru xi toys għat-tapposta jew xi gadgets jew xi devices li ħajintużaw għat-tfal. Nistidhom fl-uffiċini tagħna jew kellha noħolqu xi events barra biex jħossuhom komdi fl-ambjent biex inwasslu l-messaġġ. Ħafna affarijiet li qed nikrew. Meta nkunu lesti ħanoħorġu fl-iskejjel u ħanistidnu tfal jiġu fl-uffiċini tagħna u ħankrew events. Bil-mod ħanaslu mhux affarijiet li tiġri. Ekku. U mbagħad sa Marilena tkompli warajja waqt li konna hemmhekk ftit ġimgħat ilu ukoll ikkrejna l-Fita Friends Club. Fita Friends, ekku. Issa fil-każ Marilena li qed illidja tad-dipartiment maġġur. Għajdilna ftit ukoll issa qed insemmuha. Nixtieq ngħid qabel ma il-Friends Club. Mhix just tiġi biex tagħmel Braille, hemm proċess qabel ma titgħallem il-Braille. Hemm xi etajiet jew limitazzjonijiet. Skont l-età trid toħloq programm. Jekk huma blind from birth, titgħallimhom kollox, m'għandhomx esperjenza ta' siġra ta' Idu noħolqu programm għal kull każ. Pereżempju, jekk huma jitilfu dawl iktar tard, ċertu skills diġà jkollhom. Żgur ma jfissirx li dawn twildu hekk. Fil-fatt intqajna ma' stejjer reali anke proprju f'din il-podcast fejn raw ċertu affarijiet, raw il-ħajja kif inhi blajnejn bħalma naraw aħna. U mbagħad wara ċertu żmien għandna intqajna persuni anke adulti hawnhekk bil-qiegħda ġew bil-qiegħda magħna. L-esperjenza hija differenti. Dak tmur dritt biex tagħlem il-Braille. Fimtek. Ma jekk ikunu blind from birth, hemm proċess itwal. Donet idu nagħmluhom tactile discrimination. Bejn soft, hard, materjali differenti. Qegħdin ngħidu il-ħass tal-idejn. Eżatt, you have to strengthen the wrist, għadhom żgħar. The fingers li jużaw it-tnejn li huma simultaneously, ħabba tracking, hemm proċess naqra twil. Koordinazzjoni. U jekk tibda kmieni u good foundations, then for school readiness, ikunu lesti, ikunu bħat-tfal l-oħra fil-klassi u jsegwu l-istess programm tal-iskola, school curriculum. U dal-assessment ħatkun qegħdin tagħmlu intom jiġifieri minn dan id-dipartiment illi tgħidu mela l-assessment huwa tajjeb huma lesti biex jibdew jitgħallmu l-Braille, lesti biex ikomplu fil-klassi tal-iskola. Li dawn cognitive skills. Li huwa importantissimu. Huwa l-bażi biex nibdew il-courses jew il-talim l-events nisa nħolqu fil-Braille. Ġifieri hawn nies li għandhom tactile senses, ġifieri is-sensazzjonijiet, feelings li nħossu meta nmissu xi ħaġa. Hemm nies li m'għandhomx, min għandu iktar, min għandu inqas. Inti timmaġina li
persuna li twildet visual impaired, allura qatt marat il-kuluri u ħafna Ekku, affarijiet oħra ekku. huwa diffiċli li tispjegahom. Aha. Min ġiġarhom u b'daqqa waħda tilef id-dawl, dik il-parti hija naqra iktar faċli. Għandu naqra iktar l-perċessjoni faċli. differenti tal-ħajja. Eżatt. Ġirridu nadattaw il-courses Skont l-età, skont l-età, skont l-individualità. Individually, Eżatt. yes. din hija partikolari ħafna. U li sabiħ, this is a dream. Għal kull mother, jina kont waħdi mat-tifla u dedikajt 24/7 għalija li taffettwa iż-żwieġ. Unfortunately, Nista' nimmaġina li din hija sitwazzjoni li ħadd tibdillek ħajtek hu. allura we're giving those parents, those families, you know, hope and a big help. Bravi. Għal teachers, għal LSCs, Ġi eventualment kif qed jgħidilna Karlo, ħadkun involuta wkoll is-sistema edukattiva tagħna Maltija. Iva. yes. Biex nadattaw għat-tfal meta jmorru l-iskola u jkomplu Yes. mal-komplement tal-klassi. U Għax importanti. ħafna jgħidu jagħmlu affarijiet orally. Ma jinirrispondihom l-università, anke l-università jagħmlu kollox orally, jew għandhom il-PowerPoints biex jgħinuhom joqgħodu aktar attenti. Sa jekk it-tfal tagħna qatt ma kienu exposed għal x'inhu qattux, x'inhi muntanja, kif jistgħu jikkonċentraw u jifhmu l-kunċetti. Il-tactile images u l-affarijiet jgħidu jmissu biex jitalmu iktar, dika it will phase out, pero l-braille, it's always there. It's also a type of leisure li taqra. Jina kont ngħid sorry, ġajt ħawwa da ġajt Il-brain huwa Titfa l-emozzjoni fija. Yes. Very nice. Meta ntqajna l-ewwel darba ma' Marilena, ħajja nużaw l-istorja tagħna kif sirna nafu. Yes. Marilena spjegatilna l-istorja tagħha. Meta ftaħna il-fita fl-uffiċini ġodda. U Marilena kienet qaltilna u rejtna il-kodba li kienet tikreda. Il-komment għajtu. Sentej u nofs. Sentej Ċaġek. U meta bdejt nara l-istorja ta' Marilena u xi kreat id-dar. Ġifieri ma kellix istrumenti biex tagħmel min jaf xiex. Ikkreat il-kodba għat-tifla tagħha. Tajb li ngħidu li intom għandkom il-keyboards ukoll tal-braille, ġifieri. Ija, minn hemmhekk beda l-interess li niddiskutu niżviluppaw da dipartiment ġdid u minn hemmhekk rajna l-kodba bil-Malti bil-braille. Fil-Malta ma jeżistux kodba bil-braille bil-Malti. Kollu bis-saħħa ta' Marilena u bit-tim tagħna. U hemmhekk ħlaqna dipartiment fejn qed nipprintjaw il-kodba tagħna. Minn hemmhekk ġew diskorsi oħrajn. Għaliex it-tfal tagħna jridu jużaw it-tablets biex flok ma jaqraw jridu jisimgħu biss. Għaliex m'għandhomx jmissu l-karta u jaqraw kif naqraw aħna. Allura bis-saħħa ta' Marilena u tat-tim tajna opportunità biex it-tfal tagħna jmissu l-karta, jaqraw il-braille u jitlu ġol l-istorja. Tajb li ngħidu wkoll li dawn il-kodba illi huma printjati permezz tal-printer apposta. Brailers apposta. Brailers jissejħu. Embossers. Iżgura xil-karta it-embosses titla. Iku ma l-labbar li jisu taqbu l-karta. Jisu typewriter, ma jħorġu jisom dak il-dots ponot li ma tħossom jispiegaw Tiżu għoddu attenti li daw il-karti ma jitafġux, ġifiri ma tektu tkun karta xen, maħek. Karta ta' posta. Kemma tittoqgħod vera attenti li meta tala il-karta fl-imkien. U hemm l-użu tal-magni tal-printers 3D wkoll biex. Dik idea oħra ta' Marilena. Tagħtu esperjenza. Inti bl-esperjenza tiegħek ġejt hawnhekk samt l-idea tiegħek, ara kemm hi sodisfazzjon għalik. Jekk inti taqra sentenza u tajt it-tifel ħareġ fil-ġnien u ma jagħmel passiġġata taħt is-siġar. Għalina waqt li naqraw nafu x'inhi siġra. Nafu xi tfisser mor fil-kampanja. Imma min ma jarax kif se jfhem. Ma intom tikkreawha Iva, nikraw is-siġar u waħlu l-affarijiet fil-kodba biex it-tfal jaqraw jħossu biex jifmu l-istorja. Ġulja ġibilna ktib ħannu nkun nistgħu nirwhom ukoll it-telespettaturi tagħna. Diġà urejni ħafna drabi ġifieri dawn il-kodba, però nieħdu pjaċiri li meta qed nagħmlu referenza għal xi ħaġa nkunu nistgħu nuru wkoll. U tużaw ukoll materjali ieħor mhux just il-printout. L-importanti textures differenti. Il-Melania kont għamiltilha sa chart, eżempju felt, green, something smooth, it's blue. Colors differenti, u isni kont nuża kemm jista' jkun dak kont adatta tactile mal-kulur. Iva. Ekku.
Infatti għandha favorite color tejli orange. Għax joġoba t-tektajl ukoll. Yes. Probably minħabba fek. Yes, exactly. Ekku. Kont sa ngħidlek aktar kmieni, ara kemmu onura lik li intom li ħloqtu dan il-programm flimkien permezz tal-esperjenza intima, passjonanti u barra minn hekk. Esperjenza li ħadet ħafna riċerka biex tikkrea. Grazzi Ġulja. Ukoll. Meta tara l-ħaddieħor juża daw il-kodba pereżempju, jew jieħu l-esperjenza ta' dan il-programm tal-Braille Hub eventually waslilna l-ktieb, ġabitulna Ġulja. Kon qegħdin ngħidu hawnhekk il-print tarawa hawnhekk. Sewwa? Ta' dik il-Brailler li kontu qegħdin Kien għandek il-text characters normali. li tajjeb li ngħidu li kelma b'kelma qiegħda miktuba brejljata vintajt kelma jiena. Hawnhekk biex naturalment l-alliem jew l-alliema tkun tista' pereżempju jekk l-istudent jew l-istudenta weħel f'kelma, l-alliem jew l-alliema taf x'inhi l-kelma eżatt skont l-ispazji u x'hekk. Jien vera tal-limt kemm inni. Jew il-ġenitur li qed mat-tifla. Jew il-ġenitur. U anka per reading, għax fil-klassi jagħmlu ħafna per reading it-tfal. Allura hekk anka socially it will help them kollha l-ħabiba jew l-ħabib. Tal-klassi. Ekku. Is-siġra li semmilna Karlo hawn qiegħda. Siġra għandek fjuri, għandek kollox. Ġifieri qed it-tactile, il-ħass tal-idejn, huwa meta tħoss pereżempju il-bark tas-siġra roughness. Eżatt. Lara l-ewwel darba li ġiet kellimna Marina fuq dal-affarijiet. U rridna kif jagħmlu ħuta. U xtaraw id-drab biex meta tmiss il-ħuta letteralment minnu visually impaired ikollu sensazzjoni li konna aħna meta morru għand tal-ħut nixtru l-scales. Id-dura għandek wata sabiħa bil-fjuri. Fenek. Butterfly. Ġmil. Da kollox isir in-house. Yes, kollox għaw isir. Hawnhekk. Investejna f'Magni 3D printers, nixtru materjali kollha u Marilena u Charmaine jigwidawna biex naraw kif se noħolqu l-kodba. L-aħdar li semmejt inti jara. It-terf. Jina rrit bdejt kollox jina kontat. Okay, babies. They are exposed to letters, il-ħin kollu, jafu xi jfissru le. Allura il-tifla tiegħi rrit I wanted to expose her għal Braille. Għamilt labels madwar id-dar kollha, l-kitchen door, fridge, dan. Qed tħosshom x'qed ngħidilha x'inhu ma tħoss. Li kollha ħataqsmu fil-Braille hub intom mal-ġenituri u mal-familjari. M'hemmx etajiet. Kif diġà qegħdin ngħidu. No. U anka the love to learn, the love for books. It-tfal x'jattrattom l-istampi, il-colorful pictures. L-istejjer. Apparti li aħna għandna kampjun ta' dal-kotba kollha hawnhekk li seħħ fuq agreement li għandna mal-Merlin Libraries. Aħna intajna ħafna awturi, skritturi, publishers. Grazzi lil dawn l-entitajiet kollha li bis-saħħa tagħhom. Għax isir kollox b'xejn. U mbagħad għamilna agreement mal-National Literary Agency. Sawwata. Għax dejjem ħawwada biex kull xahar noħorġu set ta' kotba u jmorru fil-librerija u fl-iskejl biex it-tfal ikollhom on-site l-availability tal-kotba. ċemplu hawnhekk l-uffiċini għamlu kuntatt magħna ħadd iskopru aktar informazzjoni bħal pereżempju bħal National Literacy Agency. 276-8008. Ma jistax niftakru dak. Issa, jekk nispjegaw lill-ġenitur u lin-nies. Għax wieħed jibda jaħseb u iva. Ikkrejna xi ħaġa biex it-tfal jieħdu pjaċir. Mhijiex, ma tispiċċax hemm l-istorja. Jien meta mur ġew airport, fid-dinja kollha, issib il-Braille ma wiċċek inkollu. Kemm jien nagħmel dal-podcast vera saret taffetwani dil-ħaġa. Kull fejn immur. Qabad il-lift tal-fita u tara il hemm il-Braille. Kull fejn iddur hemm Braille. Hekk ma nafux nużaw il-Braille. Kif se ngħixu? Għal-tfal irridu ngħinuhom biex darba jkunu indipendenti. Spazji miftuħa hawn Malta hemm bżonn aktar għarfien biex kemm jista' jkun il-Braille indaħluh kullimkien. Imma mhijiex kwistjoni ta' għax u tort ta' xi ħadd, hija kwistjoni li hemm bżonn ħafna aktar għarfien biex aħna naħsbu bil-moħħ ta' kif persuna li huwa visually impaired jew blind kif ħanamlu lu ħajtu aktar faċli. Ma naħsbux fiha sakemm ma niltaqgħux magħha il-ħaġa. It takes lots of time. Lots of time and resources. Biex nagħmel dal-kotba.
Jina Flus, jien kont ħin. nagħmel il-jieli sħaħ Inti biex kont tagħmel nipprepara tiegħek meta ġejt għall-iskola, bl-idea mal-fita. yes, imma qabel Qabel ma tqajna. ma tqajna ħabba tifla bħal-iskola, kont nagħmel il-jieli Isma' dak kien nagħmilha. jaffettwa l-ħin tiegħek anki bħala persuna l-xogħol It tiegħek. was just Ftit il-ħin. It was just Melania. U bad Braille ikollok xi Braille toddler. machine kont inħossni. Imma kontx Yes, tajt yes. Braille, ġifieri inti. Kelli dik classic Perkins, my favorite. Perkins, okay. Ma kollox hekk, tweġġa. Illum it-teknoloġija. Veru? Kont qed nieħol kimo, kelli kollu Għandek kien raġun, jiġali. biex inti kont għaddejja minn esperjenza oħra. Imma waqt dan I il-proċess. love it. I love Braille. It's their way to learn spelling, punctuation, grammar. You don't get that just from audio. Mm. You have to experience it. really. Ekku. Immaġina x-xogħol li tagħmel Marilena ma' tim tagħna. Mintu meta jkunu tfal żgħar, qed nagħmluhom il-brej. Jaslu f'ħajjithom illi jridu jistudjaw il-matematika, l-ġeografija u jagħmlu eżamijiet tal-fifth form, pereżempju. Għaliex tifel li huwa vision impaired m'għandux ipoġġi Ma bil-qeda nistgħux intuħu dik f'dej l-opportunità. tifel ieħor ikollu l-karta bil-braille, jiġri l-questions, l-eżami, ikun bil-braille, jagħmel eżami tranquillament kif jagħmlu kulħadd u jkollu opportunità. Għaliex le? Għaliex La le? tista' ssir. Għaliex Ekku. persuna vision impaired m'għandux imiss il-braille meta jmur jivvota. Ekku. Allura l-fita tejn. Il-Gvern Malti biex Dritt ta' tipprintjati kulħadd. il-voti bil-braille. Proset. Hemm ħafna affarijiet li Iva. nagħmlu. They're kollox, right. It's kollox. their Ma right. nibdewx mit-tfal. meta naslu. Referenza zaħira u koll għall-Independent Living Hub illi għanna għawnek propju f'dan id-departiment. Semmiet Marilena il-labeling tal-cupboards, tal-fridge, il-prodotti li taqbad, per eżempju, sempliċi, ġbicċa plastik zaħira, sticker u Ekku. xek. It's- Twaħħala u bil-brailer jistaw isiru ġifiri daw l-affarijiet. Semmejtunna ħafna dwar il-Braille Hub, imma fej beħsibkom tmorru bija di. Qabel ma nkompli Skej. żorja x'in sejġa ħaġa. Jekk aħna ġo fita għandna impjegati tagħna huma visual impaired. U għandna uffiċini li huma Iva, kbar. ekku. Dak li se nispjega issa jista' jsir f'kwalunkwe uffiċini, kwalunkwe dar. Meta tfal tagħna ngħinuhom bil-braille, these are secondary things. Illi tfal tagħna mbagħad by using tactile senses. Waqt li qed nagħmluhom il-braille, qed tagħlem it-tfal jħossu b'subajhom l-affarijiet. Għax it-tikek Fine motor vera zaħir skills. Fine motor tal-Braille. skills. It-tikek vera zaħir. Għan nistaqsi mistoqsija vera stupida, imma di vera taddili minn ġorasi. U kull darba jwaqfuni, ġifiri għawnek. Imma dejjem nibqaw għaddej. Għan nistaqsi mistoqsija. It-tikek zaħir tal-Braille. Tamel differenza, per eżempju, għal minn ikollu subajħ zaħir, subajħ kbir, il-font jista' jikber jew. No, it's Standard. yes. It's the sensitivity, not the size. Is-sensitività. Ovvjament imma Ok. qabel ma niġu għal standard braille li Aha. hemm fuq dak il-ktieb, titgħallimhom space awareness Ok. ta' fejn jiġu d-dots. Għana nibdew muffin tray kbira with 6 holes Ok. and we always go smaller biex ittihom għalfejn, Kemm interessanti. Kont qed di. ngħidlek l-ewwel, la darba Marilena mat-tib tagħna jalmu tfal il-braille, allura qed nużaw is-senses ta' subajna. Mhm. U mbagħad naslu ħaġa oħra li jibda minn hemm il-braille. Mhm. Aħna għandna tipo ta' placards Mhm. biex persuni visual impaired meta jmissu il-design arkitettoniku tal-uffiċini tagħna, persuna visual impaired tista' timxi fl-uffiċini tranquillament mingħajr ma jienu ħadd. Billi jmissu dawn plans. plans, pjanta isa, Mhm. ta' kif inhom Floor qassam l-uffiċċju plan. tagħna, Mhm. u ma jħossu jkunu jafu fejn għandhom imorru biex jasmu l-uffiċċju. Hawnhekk ġifieri high tech u high advanced, hawnhekk vera safe għal dawn il-persuni kollha mhux ta' b'xejn Tista' tużaha jippromote anywhere. inclusivity ġifieri waħda u sew. Imma anka tiġu hawnhekk ukoll tista' anke uffiċini oħra, ħana mestedina jiena. Uffiċini oħra illi jistgħu jieħdu xi tip ta' idejat ejjew hawnhekk, ħudu l-idejat biex tgħinu ħalli jkollkom uffiċini jew inkella intrapriża tagħkom tkun iktar inklusiva. Hawnhekk vera up Bil-aqwa. to date. Bla dubju li l-bibin tagħkom dejjem miftuħin. Wasalna fl-ħrax kull darba nibdew ngħidu irridu nżommu mal-ħin imma dejjem nitkellmu aktar. Però nsejt il-fita Friends Club, kienet għajlek xi ħaġa Marilena. Importanti nsemmu għadi. Sorry Julia. Per-każ nitkellmu aktar tard. Ejwa, Għabda nistgħu kaċċina nagħmlu l-barra. programm jew però ejden ftit qabel ma nagħlqu fuq il-fita Okay. Friends Club li jimxi jitfit anke ma' dan.
We're still meeting the parents. It's your toy, fidek. Yes. U flimkien mal-parents u mal-membri li ġojnjaw il-Fita Club. Xi tittamel biex tidħol fil-Fita Club? Tapplika. Tapplika. Ċempel? Ċempel? Tapplika. Tapplika. Ekku. It's for all ages, all disabilities. We want to create a community where they belong, not they try to fit in. program dedikat, ġifiri biex nitkellmu aktar dwar Iva. il-Fita Friends Club, pero ħanamlu ftit ta' introduzzjoni. Tapplika huwa post fejn dak li jkun jaqsam l-esperjenza tiegħek. Isma' anke sempliċement, pereżempju tkun ħadd xi oġġett jew tagħmel xi ħaġa wkoll tidħol fuq Facebook biex tara mhux grupp Iva. biex ikun hemm ir-reviews fuq dil ħaġa ħseb wara taqsam l-esperjenza tiegħek ma' persuni li qegħdin fl-istess sitwazzjoni tiegħek. Huwa post grupp pjattaforma Mhm. fejn ħanibdew nintgħu u nitkellmu. Ħajkun hemm attivitajiet. Fidej Marilena u definitely. Ġulja. Proset. Isma' ħanerġa' nistiednek għal darb'oħra lilkom it-tnejn. Le, Marilena biss. U Ejja, Ġulja. namlilkom kafe, grazzi għal Michel Adoro, hawnhekk impoġġu bil-qedu nqogħdu nitkellmu ftit fuq il-Fita Friends Club. Isma' qed jagħmlu diġà ħafna kuntatti magħna, telespettaturi u vera qed nieħu pjaċir nagħmel kuntatt magħkom, qed tgħidulna l-esperjenza tagħkom ukoll. Jiena nistedinkom tiġu hawnhekk tpoġġu bil-qeda magħna u niddiskutu aktar ta' x'nistgħu nagħmlu fil-komunità ħelwa tagħna. Naf illi ħadkun qed tagħmlu attivitajiet, affarijiet differenti, diġà bdejtu tagħmlu, ejdulna naqra x'qed isir. Iva, diġà kien hemm nsejħula event. Aha. Dan l-event intqajna mal-ġenituri, ma' tfal biex inkunu nafu x'jiridu. X'għandhom bżonn, mhux iridu aħna, x'għandhom bżonn huma. Konsultazzjoni Iva. pubblika. U fidej Marilena u Ġulja issa biex inkomplu neħolqu l-events li sta jkunu in-house il-Fita barra issa naraw. Networking. Interessanti. Yes. U intom meta tintaqgħu wkoll naturalment ikun hemm persuni f'jgħidulek tafx nagħmlu darba li jmiss u tafx klabbu. Share ideas. Mhux hekk, mhux Yes. hekk. Da beda kollu meta konna qed nitkellmu ma' ġenitur bħal Marilena li għalilna il-Fita li nirringrazzjata dak li għamlet ma' tifel tiegħi immissa kif se nagħmlu xi tifel tiegħi ma jqgħodx waħdu d-dar jingħalaq fih nifsu ma jitkellmx ma' tfal oħra. Minn hemmhekk beda kollu. Ekku. U hemm adulti wkoll m'hemmx etajiet u x'hekk fih dan il-klabb. No, it's just building a community, communicating with each other, Ekku. a sense of belonging. Proset. Inklużjoni fl-qwa tagħha. Grazzi tal-li kontu magħna, ħana ġew niltaqgħu darb'oħra biex nitkellmu Grazzi sa ftit din id-darba mhux fuq il-Braille Hub, però biex nitkellmu ftit fuq il-Friends Fita Club. Għal darba li jmiss. Grazzi, nawguralkom ħafna aktar suċċess, qegħdin tagħmlu ħafna ġid fil-komunità tagħna. U żammuna naqra updated, ħankunu nafu naqra x'qed jiġri u x'qed isir. Nirringrazzjakom ħafna. Thank you. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek. It-tieni parti tagħna tkun li niltaqgħu ma' familji ma' stejjer interessanti. Illum għandi żewġ karatteri vera ħelwin bil-qiegħda miegħi hawnhekk fl-istudju. Għandna lil mama Karen u għandna lit-tifel tagħha Queven. Kif intom? Okay. Tajjeb. Għandek naqra vuċi baxxa Karen u lina għal-mikrofon hekk kara. Soltu. Jew sakemm tirranka. Għax ġeneralment il-mistednin li kollna magħna fil-bidu jgħidu li isma' jiena jgħidin għax ħadd tistaqsini. Mbagħad kif nibdew? Meta jwaqfuna daw kara ma nieqfu. Kif intom, Queven? Alright, jena. Kif inti, Queven? Alright. Qed nieħu pjaċiri li ġejt bil-qiegħda magħna hawnhekk illum. Ejdulna naqra dwarkom. Mami Karen u Queven, naf li Queven kull filgħodu imur idoq il-qniepen tal-Knisja. Ejwa, kull filgħodu. Tali ma raħal Queven? Indo even ta' għalaxa. Taħalaxa. Ġiri filgħodu il-resident. Naqsin kwart. Umlu kmieni. Aw jħossu vera kontenti, ara wiċċu kemmu ferħan. ħafna. U waħdu jmur ta' jilbes. Eħe. U biddel. Ġviri sip il-ħwejjeċ. U jitlaq. U dejjem tgħid li jkunu jaqblu. U dejjem ikunu jaqblu. Il-ħwejjeċ il-lissi. Dejjem ikunu jaqblu. Sal bla doċċa ma.
U jitla. Jażel bladdoċ. Imma minħabba tażel bladdoċ forsi. Imma forsi għandhom xi tip ta' materjali li tarfu anke bil-ħasta li dejn inti, bit-tactile, il-ħwejjeġ, tara mela dal-flokk huwa dan. Dan huwa dan da xogħol. Kolor istess. Għandek koluri li huma neutrali u kollha jkanġu ma' xulxin. Ġifri taf tixtrilek il-mamma ħija. U jaf jażel ukoll ta'. Jaf jażel. Mela, xanka jekk imorru x'imkien. Ma nasalija xajt kim kien hemm gandliri. Jgħidlek dan ma joġobnix, jew Joġbok l-affarijiet tal-festa? Ejja. Qed isemmi l-gandliri. Tal-knisja. Tal-knisja. Il-laħwa proset. Ġi naturalment għandek għal-qalbek sew il-festa ta' ħalaxa. Ejja. Bla dubju, sewa. Hemm xi festi oħrajn jew inkella xi qaddisin oħrajn illi jinteressaw ħafna u tgħid mela jiena kull sena rrid imur il-festa ta' Rabat pereżempju fil-Kastija jiena peress li trabbejt ħafna ir-Rabat meta kont żgħira u Birkirkara mal-ġenituri tiegħi imma Rabat man-nanniet dejjem rrid imur il-festa ta' San Pawl. Jiena qatt ma mort, imma nixtieq imur xi darba l-festa ta' Santa Lina. Birkirkara. Birkirkara. Il-Bażilika ħija ma kien konna festa sabiħa ħafna. U ta' San Giuseppe sewwa. Aħna l-Kalkara San Giuseppe għandna. Imma dik ma taħlaxa. Dik ma taħlaxa, eżatt. Ġifieri mhux ħadd iġi l-festa tagħna fi kliem ieħor. San Giuseppe taħlaxa. Eżatt. Iwa, Santa Lina hija tittaħsbilha naqa' filgħodu, hekk mieni, ġifieri tmur iddoq il-qniepen u tinżel lej Birkirkara ħatara nieżla. Ħatara ħirġa. Jew dieħla waħda minna. Ta' Santa Lina għax Fit-8 ħalaxa. Ejwa, dik fit-8 toħroġ, eżatt. F'ħalaxa San Giuseppe fil-festa jiġu jdoqqu ta' Birkirkara. Ta' Birkirkara. Mbagħad tkun viċi versa l-affarijiet. Ġifieri intom tinżlu mill-banda ta' ħalaxa iddoqqu hemmhekk? Il-qniepen sewwa qed nitkellmu. Il-qniepen, sewwa. Allura peress li s-soltu jdoqqhom ma ta' ħalaxa, kien artatu rasu għax jgħidlek kif ħan Imma xorta ranġajt. kif ħanidħol biex ma daw in-nies ma nafhomx biex nibda imma minn hawn minn hemm għamel ħbieb ma ta' Birkirkara, anke l-mobile ġab u navika magħhom. Għaxu jennavika. Issa meta tkun viċi versa, qed jagħmel minn kollox biex imur issa. Naturalment sa issa ndunajtu li Quiven jara minn moħħu, qed jara minn personalità differenti ta' kif aħna normalment nużaw l-għajnejn tagħna. Ma nafx forsi tista' tgħidulna ftit dwar l-esperjenza ta' Quiven, ta' kif trabba, kif kiber, kif daħal fid-dinja tal-brejl pereżempju. Tużaħ il-brejl inti Quiven? Le. Ejdilna ftit l-istorja tiegħek. Kif tinnavika fil-ħajja tiegħek kuljum? Qegħdin naraw ukoll sa issa sa kif tkellimna li inti limitazzjonijiet m'għandekx tagħmel kollox. Le, fil-verità ma tantx għandu limitazzjonijiet. Kemm istorja sabiħa u għalhekk qed nieħu pjaċir, sorry waqftek, illi qegħdin hawnhekk taqsmu l-esperjenza tagħkom ma' familji oħrajn illi jsegwu din il-podcast li xaw din il-perċessjoni hawnhekk speċja forsi għax Maltin żgħar, però għalhekk qed nagħmlu dil-podcast biex inxerdu l-kelma u ngħinu ħafna iktar familjari. Illi għax forsi persuna li huwa nieqes mid-dawl jew dawk illi huma omja totalment, illa li xirridu nagħmlu naqra ta' distinzjoni wkoll id-differenza bejniethom. Eżatt, għax anke Quiven għax ħafna jaħsbu li għax nieqes mid-dawl. Quiven għami totalment. Eżatt. Quiven anke għajneħ huma tal-plastik. Xi dak prosthesis għandu. Prosthesis, okay. Ġifieri irid ineħħihom kull filgħaxija, jaħsilhom, jerġa' jpoġġihom fil-għod. Imma għandu fil-verità huma qegħdin hemm biex inti ma tarax ma jidħolx trap u jkollux infection. Il-protezzjoni, Huma qegħdin hemm biex inti meta tħares mhux ma tara xejn. Qed tara xi ħaġa, qed tara estetikament. Eżatt. Imma hu fil-verità meta jneħħihom għandu ġo moħħu li ma jarax. Imma l-Quiven mhux ħadd tagħmlu differenza bihom u mingħajrhom. Imma hu jekk neħħihom id-dar jibda jidħol ġo l-affarijiet. Veru? Ġifieri moħħu hekk kitib. Taffettwa sens ta' direzzjoni. Wow. Kif jilbishom jerġa' vera ma jibqax jidħol, ma tnejlu jgħidli għax bihom inħoss li jiena qisni hemm xi ħaġa nieqsa. Dik hija d-dinja tiegħek. Menajru. Dik il-fatt li kienlu 10 months. 10 xhur.
10 xhur kellu, illum għandu 11. Mhm. Fimt? Naħseb isu xorta kera ta' tajda, ma isu dera hekk. Kera u miex. Illa lix trabba ek. Eħe. Allura isu Ħoloq id-dinja tijaw, il-vizjoni Eħe. tijaw, l-interpretazzjonijiet tijaw. għal kif qed jgħixhom illum. Għax ħafna jgħidu lek isu kif taqbad tajt, mux aħjarek ġviri minn dukin zaħir, fimt, imma he doesn't know any better. U dik id-dejjaqni, għax għaliex mandux ikun jaff aħjar. Iva, id-dejjaq inti għax inti tara b'mod ieħor. Imma mbagħad fil-verità, u għamel ħoloq ħajja liħ. Ġviri, Isma inti semmejt xi ħaġa qabel ma bdejna propju b'din l-intervista, inti kuna din nitkellmu aktar kmini, wet li ma jfissirx li jiena nara bħalek, din hija vera. Ma jfissirx li jiena ċertu kuluri u ċertu affarijiet narhom bil-mod ta' kif tarhom inti. U din ir-risposta qatt ma ħajkolna ta' kif nara jien, kif tara int, kif jara Kwivin. It's very different. U din hija kollha l-interpretazzjoni tal-moħħ tagħna. ġili anka fil-karozza jiena u r-raġel, nibdew jgħidli dik blu, ngħidlu le ta' ħadra. Naħa tiġrili ħafna. U nibdew niġġieldu fuq kuluri l-karozza ngħidlu le ħadra. Verità. Fil-verità, jien ma nafx kif tara inti u sa fejn tara inti. Ekku. U jara b'moħħu u bideħ. Jiena ngħidlu inti tibża l-idejk. Però mbagħad hemm is-sensi kollha pereżempju għax l-ewwel semmejna l-festi. Xorta jrid ikun preżenti biex għax l-ewwel użajt il-kelma tara jiena, tara b'moħħok, illa li tallim xi ħaġa kemm ilni niġi hawnhekk fita xorta nirreferu għal ħaġa tara, qed tara bil-mod ta' kif il-moħħ qed jinterpreta. Xorta jrid ikun preżenti l-festa biex ikun hemm l-atmosfera ta' meta toħroġ il-vara pereżempju. U anka ċertu diskors li inti tgħidlu. Ħafna pereżempju ġieli jgħidulu ejjara, mbagħad jgħiduli sorry. Għandna minnhom leħi, ngħidulhom jien hekk ngħidlu, ejja ħatara di. Għax qed jara bidejh. Issu qed jara bidejh. Qed jara b'widnejh. Jiena dejjem għallimtu, ngħidlu inti tara, mhux kif nara jien. Mhux kif nara jien. Bajnejja, Kemm inti sabiħa tara di. bidejk. Iva. Ngħidlu allura għax jħobb ħafna jagħmel l-affarijiet tal-idejn u jekk jien naf jekk hemm xi ħadd Nara il-bombi per eżempju. Veru? Il-bombi Ejdilna tal-festi. kemm interessanti dat tifel. Jien ngħidlu bża l-idejk. Għax inti taħraqhom dawk, bil-lighter. inti dawk tittara. Ekku. Lemma f'kollox. Isma' x'inhu ma l-hobbies tiegħek, Kwivin, ejdilna. Qed niskopri affarijiet jien minn dak li qed tgħidilna l-mami. Pen, namel bombi. Ġiri, bat nixxi kaxxa. U kolla namela laħa darba mild bomba. U tfajtira. Min kollox. Per esempio, għamilt il-bordura tal-fom. Għamilt bomba fil-tarf. Għamilt tisa bomba tal-gwerra. Un-bat għaltli għalfet t-tfal melħu l-bżar maħħa. Un-bat għattela biex nara x'jagħmel il-melħ u l-bżar meta Għax hu bomba jesperimenta. esplodi. Għax hu ma jaqbadx oġġett. Isma' tagħmilha b'kawtela dil ħaġa. Mela. U ġvera. U anka t-tiħtu. Nqoddu attenti ġifri l-messaġġ li qed inwasslu hawnhekk fuq dan Le, il-podcast. mela, dejjem Kollox- ikun hemm xi ħadd. Imma anka jekk tajtu oġġett, jien naf għamel ħabta fadda l-ajruplani. Mux tajtulu ajruplanu jietem, jibda Studja ħbibi. jivvintalu. Esperimenta. U per eżempju, daqqa jżidlu bitċa kartuna, mbatt jgħidli ma dik il-kabina per eżempju. Daqqa, dejjem, ġvi mux Għal darba ħajqa fintajt isa il-kampnari ma ta' barra. Tiġi ta' barra minn Malta. Għamilt nipel niċċalqu. U Malta, sa' fejna fjam ma nix kampnar, għanna knisja b'kampnar fuq kampnar. Imma ta' barra għandhom ċertu knejjes li għandhom kampnar. Mbatt fuq is-saqaf tal-kampnar għandhom kampnar ieħor. U provajt namela bil-kartuna milt. Kan nistaqsik Ma nafx kemm mistoqsija, qed kif tinterpretom dak li hemm barra minn Malta? Hemm dawn l-images li huma 3D, tħossom bidejk? Kif tagħmilha din riċerka? Eżempju, Ma nafx. ħadneħ Kordoba, u tellajneħ fuq kampnar u beda jmissil qniepen. Tal-monasteru. Ta' xi ta' Ta' monasteru. monasteru. U tella u beda jmissil qniepen u ġiddar, ma nant l-ispiżjar,
ġab kemm il-kaxxa kellu l-ispiżjar. Ta' xenejlu ġewx imbarazz. Tajtilhom it-twieqi. Għata Isma' d-dar tal-mamma mużew jaqgħu. Ejja, mbagħad ngħidilhom hija min jiġi għalqu naqrajnejkom għax hawnhekk irid ikun home. Ekku, brava. Għamel ġixkaxxi fuq xulxin, għata twieqi, ġibtlu nipel żgħar, għati dendilhom mbagħad qalli hekk kien ta' Kordoba. U vera, kien simili. Anke jekk ikollu bloks jew Legos jew hekk. Għamet ħab tal-bloks insabba. Jagħmel ajruplan. U mbagħad jgħidli ekku l-ajruplan. Ngħidlu kif, speċi kif. Interpretajta. Darba kelli Lego. U għamilt ajruplan. U għallu li ma kif ma toqgħodx tara l-kuluri. Taqbar il-gurra ma xuxin. Ngħidilhom jiena laqwa li nibni. Issa il-kuluri jew ħodor, jew blu, jew. Ma tagħmilx differenza. Le, ma tamilx. Imma mbagħad kollox aħdar irid jixtri. Aha. Ejja, kollox aħdar. Ma nafx la ma kollox aħdar. Probabbli ħabba l-festa. Mhux probabbli. Allu, Ġbri staqsik jgħidlek di ħadra? Ejja, anka mmorru pereżempju stationery jew hekk tal-ħanut jgħidli x'kulur il-fajl u ngħidlu ġib wieħed ma tagħmilx differenza taf kif. Aħdar jagħmel. Ma mbagħad pereżempju tużaħ il-brejl? Ma tant. Ma tant. Kien. Imma naf li ġejt tagħmel xi korsi hawnhekk fita inti. Ejja, kien. Imma tant għax inti mbagħad ħanajdlek vera ħażin li ma jużax il-brejl. Għax hu l-brejl irid jaqra, jekk hemm ktieb. Kif tistudja ġifieri? Jiena hekk ngħidilha mbagħad jekk ibatuli itra bil-kitba tal-lapis. Kif nkun nafx? Għax hu mbagħad jew bajru. Tittara għall-karattru tiegħu. Sewwa. U karattru nervus. Ġifieri dejjem naqra, jammetti. Le, vera, dejjem irid joħloq xi ħaġa, dejjem irid ikollu x'jagħmel, ma joqgħodx kwiet, mhux minn dak it-tifel li ħadd titfgħu bil-qiegħda. Fuq is-sofan tgħidlu ma tarax kwejven hija. Dejjem irid jagħmel xi ħaġa. Allura jekk ma kolli xejn, naqbad l-skateboard jew rota. U joħroġ barra, jsuq l-skateboard, jsuq il-rota. Allura, mbagħad tidraħ. Per eżempju, meta kont intih karta bil-brej u joqgħod bil-qiegħda, kont naraħ jiffrustra ruħu. U ngħidilha ħaqqat tagħha. U ġieli vera ffiġa. U inti meta mbagħad qed tużaħ ħafna ma jibqax jinħass. Allora jiena kont qed ngħid għalfej qed nitfalu dil-pressure. Iġi karta normali jerġa'. Infatti referejt għalija aktar fil-programm tagħna. Tidher li kien hemm xi ħaġa fuq il-karta, imma meta l-huma bid-devices. Ġifieri bid-device. Devices. Xorta. X'tagħmel użu ta' devices inti mela? Għandi reader. Il-pen reader għaw. Iġi dawn huma il-metodi assistivi biex inti tkun tista' tkompli fil-klassi mal-oħrajn. Per eżempju, jekk għandu tekst, biex taqraħ kollu. Noqgħod naqra l-Bibja jiena. Jiena nixtieq tal-li jitgħallem il-brejl. Xi kemm interessanti l-Bibja, kwivin. Noqgħod naqraha ma. U tuża bil-OCR. Bil-reader imma dik il-kbira. Tajjeb li nagħmlu referenza fuq dawn il-devices li huma assistivi, din it-teknoloġija, dan l-apparat li huwa assistiv, illi dan huwa kollu propju xogħol ta' din il-fondazzjoni fita. Jiġifieri kull device li jingħata propju f'pajjiżna fejn tidħol teknoloġija assistiva, kollox isir propju f'dan id-dipartiment hawnhekk. Jiġifieri għandna d-dipartiment ta' riċerka fejn għandna lil-Owen u lil-Karlo illi jsifru jieħdu ħafna informazzjoni barra minn Malta, jagħmlu ħafna riċerka, jitkellmu anke ma' professjonisti minn dipartimenti barra minn Malta, iqasmu ftit l-idea tal-fatt li aħna n-niċċatana hija ħafna iżgħar minħabba li aħna pajjiż żgħir ħafna. U hemmhekk Karlo u Owen li huwa l-ICT Director, Owen, jaħdmu jitfid biex ikunu jistgħu iġibu propju minn din ir-riċerka dawn it-teknoloġija assistiva f'pajjiżna u persuni bħal Kwivin ikun jista' ikompli bħajtu, isma' Kwivin jgħix ħajtu normalissima għan-normalità li nafu aħna. In-normalità tiegħu hija viċin ħafna tan-normalità tagħna. Naf li ġibt kollox distinction fl-eżamijiet, Kwivin. Naf li kollox ġibt distinction fl-eżamijiet. Forsi inti ma tridx tiftaħar imma jiena naf.
kemm inti bravu, ġifieri kemm tkompli fuq il-livell ta' skola, bravissimu anki għall-età tiegħek stajt tkompli bħal tfal oħra ta' ħadd ieħor xaw din il-perċessjoni illi forsi persuna li jkollu impairment differenti mela it-tfal inżommuhom id-dar u ma nħalluhomx ikomplu. Għax fl-eżamijiet, ommi tgħidli. Tgħidli ma nafx ngħidha. Jidilna. Ma nafx Xejja xi ngħidha. ħrafa. Le, Għax tgħidli. Qed joqgħod attent qisu ħajjed qed jiżen il-kliem. għax tgħidli. Tgħidli issa tmur eċitat. Ngħidilha le mhux eċitat. Għax jiena ngħidlu m'intix eċitat. Għax jiena jtgħidx kemm Għalx ikolli xbaxxejt frifet. leħnek. Kwivin. Għax hekk tagħmilli. Ngħidlu eċitat. Ngħidilha le mhux Le. eċitat. Ngħidilha jisni sejjer, indoq il-lesin normali. Għax hu tant kemmu. Konfidenti. Eħe, anka per eżempju, ħalaxa kienu għalulu biex idoq il-pjanu l-ewwel darba u jiena bil-ġimgħa ma nistax norqod. Kwif, Kelli kwif doqqa. Prattika. Eħe, ħalli inti meta dan. Għandek ħutek kwivin inti. Ejja. Għandi uħti, Aha, kemm għandhom żmien? 20, Ikbar minnek. 18 Aha, u 11, jiena. uħda iż-żgħir inti. Tagħmel attivitajiet ma' ħutek? Girls ħutek? Le, Girl? boy u għed girl. Aha, boy u inti. Skont ma min jaqbillu. Immejd li naqra minn fejn ġibtu dan id-delizzju tal-qnib, Mela ajruplani, ħanejdlek. tibni. Dak, uħti, ratni. Għant li dejjem tara l-istess film, għant li biddelna. Meta kont żgħir. Għax jħobb jisma daw tal-Malti, simpatiċi, gawdenz u U għalt li isma naqa gawdenz. Umbat, fl-18 iġibu fej. Inselmu l-Fabio Xarida Carlo minn hawnhekk ħabib ħafna tiegħek. fl-episodju 18 għax blamment jafhom, Fl-episodju ġveri li 18. mu. Ta' parsu għat il-qampina fuq il-kappellan. U għed timma tejt, kif jaqaw, kif jimbnew, kif jidoqqu. U bqajt, l-għu kelli nipen żgħar taħt it-taraġ, umbat, ġewta da kbira, dan ġewta fuq il-bejt. U issa l-lum, għandi 5 tal-bronz, ta' vera. Xumbat per eżempju, Ġir ma kienx fil-familja dil-ħaġa, inti le, bdejta. u l-ewwel għamilhom fid-dar. Umbat Taħt it-taraġ, ikon. Taħt it-taraġ, umbat- Kulħadd. kien jieħu ras kulħadd, flok ngħidlek xaġar. Umbat tellajn jomlu fuq il-bejt. Umbat per eżempju, ngħid lilek eżempju, fissa fuq il-qniepel. Għandi waħda, Ħanġiblu. kemm inni ngħidlek, kellu xi sitta. Ħamsa. U għedin fuq il-bejt. U kbar daw l-qnipen. Ija, fihom naqra mhux ħażin, ġifieri jagħmlu l-ħoss ta' veru, U mbagħad żgur. qegħdin fuq il-kamra ta' oħtu. U L-akustika. jqum fil-ħodu, jdoqqhom, mbagħad oħtu tibda tgħidu dawk niepen. U nibdew. Umbat. Mbagħad beda jiddeffess fil-knisja. Ħellu. Għax kont indoq. Tejġ viċin il-knisja. Kont indoq. Għalek dil-arja kolla. Kont indoq il-rozarju, il-qoddis u l-attivitajiet tal-festi minn fuq ta' dar. Umbat, għettax ma niprofax ta' knisja. Għax u ekku, mbagħad jekk irid jiddeffess. Sewa, prosi. Umbat, bqajt indoq il-niven sal-lum. Il-bieraħ. Int għajna jino siħbi, il-bieraħ ikun hemm il-barka. Kunar ta' ħamis, ikun hemm il-barka. Għat ma nafritajta Għat ma nafritajta tajjeb, u das bis-saħħa daqsek, għax inti mux taqbad ampjena u taħseb li tkun ħafifa. Il-ampjena taqbel kbira ta' knisa siex kemm itqila, u l-kbira naqra żgħira iktar jibsa. Xorta jibsa ma. Imma inti drajt l-akustika tagħhom kif iddoqqhom din second nature hu. U jisma' fuq Bħal il-YouTube. kwalunkwe ħaġa. Xejn. Issa, jagħmel mbagħad li- nitfixkel, ħanajdlek fiex nitfixkel. Nitfixkel fuq tal-bejt u fuq tal-knisja. Għax fuq tal-knisja kbar u ikunu naqra tqal. Ġid darba miegħi għalt li kif iddoqhom, kemm huma tqal. Għax mbagħad jiddeffess il-kulħadd tew ukoll. Nimmaġina li. Mbagħad ħanajdlek. Mbagħad jiena nitfixkel. Għax ta' fuq il-bejt jem tiġbdilhom il-ħabel u jisa qed tiġbed spaga. Issa qed tiġbed landa.
Għax U tal-Knisja ħafifa se ħdej qed tal-Knisja. U tal-Knisja se qed tixbet jien naf siġġu li hemm xi ħadd fuq. Ibsin, dak il-kobbor kollu, mhux hekk. Jina mhux nidu, hekk? attenta, xdaw jinstemaw maraħal kollu. Li titfax. Tisfax Eċi kieġbet xaħġa ħazina. Tistama. Tismaħħa. Imma Għax hemm bħala oħrajn li tgħid doqgħu insemgħu- l-qlipen miegħek jiġifieri. Mela, ġili jieħu xi ħabib, ġili jieħu l-kuġina, Imma ġilli mbagħad ġili jkun ma' sakristan, imma Imma- mbagħad is-sakristan jgħidlu inti taf id-doqqa. ħalli fid ħanħalli fidek ħammur nara x'għandi x'nagħmel. Fil-festi, eżempju, Jiġu għalija. jkunu xi sitta minn id-doq, mod minn id-doq, ieħor imma joqgħod jisma' fuq il-YouTube U tal-lim. biex jara kif idoq. Per eżempju, Allura l-aħħar darba, jaf. l-aħħar darba kienna xi tnejn moti, għax naf meta kien, kienna xi tnejn. U ddeċidejna. U ddeċidejt titlu għax ma nippruvax naqra żgħira fil-mota. Iż-żgħira fil-mota u marbuta rari indoqqa. L-iktar l-indoq jena nħu pjaċir indoq. Jew tan-nofs, jew il-kbar. Għandek il-preferenza. Għax il-kbar tiġdulhom l-irsin. Mbagħad l-irsin jaħbad ma' naħa l-oħra. Tiġi tiġbidhom jaħbad ma' naħa l-oħra. Allura ma tantx taħlilek ħafna saħħa. U meta tkun marbutin tiġkem tajja għaddoqhom marbutin. Għax marbutin tiġbed l-irsin. Daw tagħmilhom qabel l-iskola wkoll. Ejja, wara qabel. Kuljum. Kull Ikun jum. il-maltemp x'tagħmel. Imur. Imur, l-umbrella. Xorta jmur, jiftaħ l-umbrella, għax darba minnhom kienet idoq ta' Rosario, u għalli mximiex kienu du fil-bidu. Għatlu laqasaw ħadd il-knisja. Għalli ma xorta doqqu, xorta ndoqquh. Għas kien hemm ħadd. Mbagħad. Immu għandu commitment li jmur qabel l-iskola. Disciplina dik. Ejja, ġviri jena isni bekk nħalliħu kol, għax jekk daħal għal xi ħaġa. Eżatt. Anka Proset. lessons, ġviri jekk imur l-lesson tal-pjano u ta' saxofon. L-istrumenti Ra, jtimela ġviri wkoll. vera jrid ikun ġara xi ħaġa biex jitlifhom. Ġifieri kif inhi ġurnata tipika tiegħek? Bdejt fil-għodu bid-daq tal. Bdejt fil-ħodu. Xi 8 naqsin kwart. Bid-daq tal-niebel. Ġifieri qomt kmieni, Eżatt. fiex int qum fi-6 u nofs ma jtek tajt. Fi-6 u nofs. Tlesti għall-iskola u xek. Eżatt. Mbagħad immur, indoq, immur l-iskola, niġi, nagħti xabaq l-nipen tad-dar. Jattihom xeba. Eħe biex juri l-kulħat li wasal. Mbagħad immur tas-sitta, indoq Rosario qudies u nofs Bad il-qudisa. skont, per eżempju, tlieta jkollu lesson ta' saxofon, il-ħamis U tal-pjano. tlieta ġili jkun hemm il-barka. Allora jenna l-barka ma nistax indoqqa waħdi, irrid biex indoq żewġ tista' doq waħdek, imma doq waħda biss. Il-laqqa tfal biex imorru miegħu. Proset. Bis-saħħa tiegħek qed inkomplu din il-kultura Maltija. Kemm interessanti. Jekk inti għax aħna din nibentana din erba' waħda. Erba' f'kampnar wieħed u waħda l-kbira f'kampnar ieħor, allura ma tistax inti doq waħda ta' kampnar u kbira li għedha f'kampnar ieħor waħdek. Irid ikun hemm xatt fil-kampnar ta' kbira u xatt fil-kampnar tal-erba' niebel. Għax din naqalbu tmexu xin, kif jista' jkun id-doqhom? Solvi il-problemi Imma għandek, eżatt, għandek per tim. eżempju minn Nikkomunikaw bil-mobile. Eħe, minn faċċata. Jgħidli per eżempju kif ħajamel is-sinjal. Xu ma jagħmlu sinjal lil xulxin biex jibdew flimkien, jew Iva. inti bdejtu Ma waħda. jiena sinkron. għaluli, ħanajlek, jiena għaluli. Għaluli jisma, għal-barka per eżempju għaluli, meta tibda l-qampina, jibda, meta tibda jibda l-qampina tal-abbat jaw minn ġewwa ta' knisja, nibdew tal-niebel. Il-kju, il-kju minn hemm. Eżatt, u meta tieqaf, għaluli imwaqfu, illum il-ġurnata, mandu drajt il-qampina. Ġifieri naf meta għandi nibdew, naf meta għandi nieqaf. U għandek il-mobile li kelmek per eżempju għax l-ewwel smajtek ta' Facebook. Għamel timer ta' minuta. U x'tagħmel tkellima b'Siri il-mobile. Ejja. Kien Għaw proset. ta' jagħtilix għax Ejwa, għax mal-ewwel Għax tisimgħak. tkellimna di. Tisimgħana, vera. Aħjar minnu. Stop di iktar. Tobdi. Isma' jdenna naqra ġifieri fuq dawn it-teknoloġija assistiva. Tistudja bihom għall-iskola, isma' ħej biex ġib distinction bil-forsi li għandek il-ħin li tistudja. Jew Bej- moħħok vera tajjeb li żżomm kollox hemm. Bej- Fil-mużika, bej għax il-mużika jisma' il-peace
u jirreġistra ġo moħħu. Bej waħda oħra. Xil-mużika ma taqraħiex u ma jaqraħiex normali. Fim? Żgur. Allura jdoqlu darba u bat jibqa. Nirrekordjawa. Eħe. Nirrekordjawa fuq il-mobile u nibqaw. Jirrekordja fuq il-mobile u anka qabel jorqot jisma' imma anka jekk. Umbat ħu tiġi li jgħiduli. Imma kif ma tiddejjax tisma' x'in għandna videos. Neħu l-videos fuq tal-qniepen. Allura ġili jiġi tal-pjanu. Umbat wara jiġi koċ qniepen. Kif ma tiddejjax ngħidilhom jiena jekk ma nismax dawk qabel is-sod jekk ma nismax jew television. Qabel ma torqod. Jew mobile qabel ma norodx nibqa' nġebed sa xi sija biex norqod. Dik hija ċiklu tiegħek, dik hija s-sistema tiegħek. Għax anka jekk sema diska, aħna nkantaw il-kliem. U le. U jibda li per eżempju si fa joqgħod ikanta noti. Allura u hekk u eżempju. U hekk jafa diska, ikanta noti u mbagħad jgħidli ħammur nippruvaha ta' fuq il-pjano di. Eżempju l-innu Malti. Edha d-dar u għetnejt imma jista familjari di li għet id-doq fuq il-pjano, ma għedlu inti id-doq l-innu Malti, għalija. Kien jisimaw l-iskola, jisimaw id-doq. Umbat. X'interpretan noti f'moħħu. Umbat. Għandi CD, jena, blinu ta' San Giuseppe. Importanti. U noqgħod nisma' l-innu. U darbet, u għan niprofaħ, sa' jek nuħu mux wahdijiet. Mux titallem? Mux nitallem, l-izballi titallem. Per eżempju, jiena fissat fuq il-pjaneti. U noqgħod nara YouTube. Kif dejjem. Jieħdu s-sounds tagħhom u mbagħad tgħidli kif ma tiddejja. Għax ngħidilha għax bis sound li jiena nisma'. Inkun naf, jew jekk hux il-pjaneta kbira kemm fiha qamar. Jekk għandix kommeti jduru magħha dik jiena, mbagħad il-pen, il-reader il-kbira tittoqgħod tagħmel eżatt fuq il-kliem. Ġifieri inti tixtri kodba biex imbagħad taqrahomlok din ir-reader il-kbira. Il-bibja interessanti ħafna. Taqra ħielek u tibda tisma' inti. Mbagħad ġieli nkuni jaqbdu l-plakka u jaqlaw jeli biex ma nkomplix naqra, naqbad taqbizli ma naqrax. Lemma l-pen iktar ħafifa biex iġġorra. Għax il-pen tagħmel. Iktar flexible. Il-pen tista' daħal f'da. Dal-pouch. Il-pen żgħira u tista' ġorra. U ma tix toqgħod. Ejva. U l-oħra ma tistax iġġorra. Għax l-oħra jekk iġġorra. Għax l-oħra jekk iġġorra titissib. Xi plakka għax bid-dawl taħdem. Ejwa. U xorta l-oħra l-iskola, per eżempju għandek il-basket tal-iskola sewwa u isa dilma inaqra kbira titġorra wkoll. Ejwa, tinfetaħ il-pen li għandu jista' jitfaħ l-pocket. Imma għandek l-envision ukoll, forsi tista' turjulna Kerin. Da jista' jaqra wkoll ġifieri jieħu. Dan għamilna programm milux fejn tkellimna ħafna aktar dwaru dan l-envision. Jilbsu. Dan huwa wieħed mill-teknoloġija assistiva illi fita tgħin biex naturalment jistgħu jinxtraw u jkunu aċċessibbli anke fil-komunità tagħna. X'jagħmel biħda? Kollox kważi. Jgħinna kollox. Ħaġa żgħira. Ġifieri m'għandekx ġar kbir fiha. Ngħidilna kif. Darba taf xettila. Għalli imma qedtila jiena. Ma nafx possibbli tilbsu ħabba n-nuċċali, ħabba il-headphones. Le, ma nistax. Ma tistax. Għaxin kella, għax is-saqaj irridu jitlu hawnhekk. Għandu raġun. U jibda jitkellem. Per eżempju tgħidli ġieli mmur, ġieli nippruvaw, imma ġieli tgħidli. Oj. Xielet. Tgħidli imma għaliex illum ma morġ bih. Ngħidilha għax dik li joqgħod ipalla. Għax jiena meta jpalla. Imma tista' titfija, le? Jew le, ma x'idem mixawla. Le, inti per eżempju tiegħu li tixala fil-verità x'inti mill-lenti ma ħatara xejn. Inti la darba ftaħt l-idejn is-saqajnek ċu li tandu ċalli jkun jiġi attiv. Issa, mbagħad għalt li għalfej inti x'tużaħ. Illum ma morġ bih. Jiena provajt darba immur mid-dar sal-knisja. Ġol ħitan, ġol toqob, ġol karozzi, ġol għax inti drajt mod ieħor. Għax jiena nkun irrid nisma' u dik ma tħallinix. Toqgħod tgħidli kar. Drajt mod ieħor. Jekk toqgħod ħares lej il-kar tgħidli
kar, window, kar. U it-tellef mill-ħsejjes li tisma' inti minn widnejk. Għalek jiena naqra dan biex nużax. Iva. Tużaħ biex taqra. U Nużax jużaħ biex naqra. U Tista' tużaħ anka biex jgħidlek il-colors, ġifieri Imma tista' tagħti aċċess għall-kamera għall-mamma biex issegwi x'inti tara wkoll. dik l-iktar ħaġa importanti. per eżempju li fih. jiena Tista' tagħlqu Karen, tista' għax tagħlqu. tafdani, għax jekk tintelef tista' tgħidlu, tista' issib settings u ċempel l-ommok. Jew il-missierek, jew il-ħutek, jew il-nanna, Mux jew il-nanna, any jew person. Irdu kollok sejvjat, ma kolli l-app fuq il-mobile. Dawk li tafda Ma naturalment. nistax nċempel l-oħti meta ma jkollix. Nista' Eħe. nċempel l-oħti jiena biss. Jekk ma jkollix app ta' noċjali minn fuq il-mobile. Biss. On mobile tgħidli. Kollok l-app tiegħu. U l-mobile tittixel il-kamera. U l-kamera ma nafx nixela. Allura bil-fors minn fuq il-noċjali. Imma mbagħad Imma aħna nistgħu nagħtu anke u courses hawnhekk fita fejn jistgħu jgħinuk anke kollok xi mistoqsijiet. Jiġi ħafna ġifieri ġi l-kors tal-touch typing, ma Charmaine ġi kemm Charmaine tajna magħha nselmula minn hawn ukoll. U Charmaine ġifieri ġi l-inċempilla. Per eżempju, għamlet ħabta, għamlet ħabta, it-tin il-lessons mid-dar. Sowa? Charmaine? Fuq il-noċali. Għattila nkun naf ċertu affarijiet fuq dan il-noċali, għattila għax ħajkelmuħ. U ċifiri ċemplit li Messenger u għadet fermi. U jena nieħu pjaċir. Li jekk mobile ma dux jaħdem, ċifiri għena jdu għahna. Għax laħar darba mnitili. Sowa? Siri ma taħdimx. Siri, what's the time? Titla l-boċċa, imma jie ma titlax. U mbagħad qabżet li. Għattu l-oħti, għawalti kif taħdem. Għalti per eżempju, il-buttuna li meta li jintafa l-mobile tittaffassa sakemm doqlok għaw, sakemm jagħmellek żewġ daqiet. U mbagħad tgħidilha, qed imma meta jintfili għax meta jintfili jkollok bżonn il-password biex terġa' taħdem, biex taħdem. U għalt li dik ma tista' tagħmilha xejn. Għalt li għax dik, trid il-password, u jena għamilt ħabta. Meta jintfili, najdela, ma, għamil il-videos, u meta tagħmel il-videos tagħmel il-password, tibda taħdem. Per esempio, jekk jiena għamilt video. Sewa. Smajt naqa videos, smajt il-videos kollha li għandi ma tantx għandi fuq il-mobile, xi 30, 33, 34. Quiven, vera ħadna pjaċir nitkellmu miegħek. U jekk xejn illum ġejta hawnhekk tagħtina testimonjanza illi ħajtek hija għaddejja bil-mod ta' kif tixtieq inti qed tgħix il-ħajja li trid tgħix. Grazzi tal-li ġejtu, grazzi Mami Karen, grazzi Quiven. U ħanala ta' Ija, Selmilhom jgħidulhom grazzi tal-li kontu magħna. Jiena qed inxejrilhom, trid ixxejrilhom? Ma nafx kif. Dawar id-dejk. Għax ħaġ di vera ħaġa, ġiri ngħidlu xejrila jidli ma nafx kif. Ngħidlu li hija sempliċi ngħidlu kemm dawar id-dejk. Ma sempliċi għalik. Kulħadd differenti. Inti kif isselmilhom in-nies? Ciao. Ejt ciao, bravo, eżatt. Ciao ngħidilhom jien. Ħajkolna nagħlqu. Ciao għalikom, grazzi tal-li kontu maħna, l-programmi ħori interessantissimo. Dawara l-ofsenar ħajdej, għax fil-kas nidron wara l-ofsenar tajjeb. Tista, Iva, ġeneralment fil-ħodu ma toħroċ l-intervista, so tista t-jedilom l-ħodu tajba ma bil-rata li mxejna ħna kun wara l-ofsenar anka fil-axija. Il-ġurnata tajba waqt. Il-ġurnata tajba. Ciao guys, grazzi tal-li kontu maħna. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek.